Jismu Arthur Apap, pensjonant, għandu 62 sena. Dan il-persuna għadu kemm ingħata kuntratt mill-Ministru George Pulicino biex jaħdem full-time miegħu bħala konsulent dirett tiegħu. Din il-persuna titħallas salarju ta' 6,000 euro fix-xahar li jfisser somma rekord ta' kważi 1,500 euro fil-ġimgħa. Apparti minn hekk qed jingħata 290 euro kull xahar allowance tal-li suppost juża l-karozza tiegħu waqt il-qadi ta' dmirietu. Għandu wkoll il-mobile imħallas. Apparti il-ħlas fenomenali kull xahar huwa wkoll intitolat għal bonuses tal-miliet ta' nofs is-sena, leave u sick leave annwali. Dan il-pensjonant b'salarju fenomenali ta' 10 darbit aktar mill-pensjoni medja ġie impjegat minħabba li l-Ministru Pulicino għandu fiduċja assoluta fih. Il-ġurnal illum irrapporta li l-impjeg ta' dan il-pensjonant mal-Ministru Pulicino ftit li xejn jagħmel sens. Għaliex fl-istess ħin li l-Prim Ministru talab lil kulħadd biex jagħmel is-sagrifiċċji, dan l-istess pensjonant għandu salarju fenomenali li huwa 3 darbit aktar mill-paga doppja li Lorenz Gonzi u l-bqija tal-kabinett ħadu wara l-elezzjoni ġenerali u li rrinunzjaw ftit tal-jimilu minħabba l-pressjoni li saritlu. Dan il-kuntratt daħal fis-seħħ fil-25 ta' Jannar li għadda u wara 4 xhur jista' jerġa' jiġġedded. Id-dettalji ta' dan l-impjieg ġdid li pruvaw jinżammu moħbija saru magħrufa biss wara pressjoni li d-deputat Laburista Charles Muħaġar għamel fil-Parlament.